Il-Pulizija Maltija kelmet lil numru ta' persuni brabta mal-arrest fl-Ungerija ta' Hassan Farhud li huwa akkużat li serva lill-ISIS fis-Sirja. Dan hekk kif Farhud li qed ikun akkużat ukoll li ordna l-qtil ta' diversi persuni f'pajjiżu għatta xi żmien jgħix f'pajjiżna. Rapporti jindikaw li b'kollox ġew mitkellma 10 persuni iżda dawn mhux kollha f'Malta, mhux magħruf lanqas sem kellhom dawn ix-xhieda jekk hux qraba tal-vittmi tiegħu jew inkella kompliċi. Farhud qed jiġħad l-akkużi miġjuba kontrih fil-qorti tal-Ungerija fejn inqabad wara li kien f'Malta kif ukoll fil-Greċja fejn għex riċentament inqabad juża dokumenti foloz. Anke fl-Ungerija fejn ġie arrestat, Farhud ġie miżmum wara li juża dokumenti foloz għalih u għas-sieħba tiegħu. Skont rapporti fl-Ungerija ġew mitkellma wkoll numru ta' persuni fil-Belġju f'ħidma bejn l-awtoritajiet ta' diversi pajjiżi. Madankollu s'issa l-Pulizija ma rreaġixxewx dwar dan b'mod uffiċjali. Net News bat sensiela ta' domandi lill-Pulizija fejn fost oħrajn staqsejna kemm kien in-numru ta' persuni li ġew interrogati f'Malta. Tlabna wkoll stqarriji uffiċjali dwar x'kien ir-rwol tal-Pulizija Maltija fl-investigazzjoni. Apparti minn hekk dan l-istazzjon talab lill-awtoritajiet dwar x'inhu l-proċess biex ikun individwat xi ħadd li jasal f'Malta bla dokumenti. Staqsejna wkoll jekk hux qed ikun maħsub li jsir xi tibdil f'dan il-proċess la darba sar magħruf li s-sistema attwali qed tkun abbużata jew inkella mhijiex 100% sigura.